Mela, it-telespettaturi tagħna wasal il-ħin issa biex nilqgħu anke mistieden ieħor fil-programm tagħna qiegħed magħna regolari u wkoll qed ikollu ħafna mistoqsijiet mingħand it-telespettaturi tagħna. Qed nirreferi għal Kane Said, manager għal komunikazzjoni mill-Fondazzjoni Lob Responsabbli li qiegħed magħna ħalli nkunu nistgħu niddiskutu anki din is-sitwazzjoni ta' telespettatriċi tagħna. Kif aħna Kane? Insab tajjeb, insellimlek Angela u ma nistax sa ma nawguralekx il-festi tajba li Jiena mhux se narak naħseb. Ekku, il-festi tajba li u l-telespettaturi kollha. Jiena nirreċiproka lilek u lit-tim eċċezzjonali li għandkom anke l-uffiċċju u ngħidilkom grazzi ta' dan il-ħin li tiddedikaw anke għall-programm tagħna Niskata għaliex xi ftit jew qed inkunu ta' għajnuna lit-telespettaturi tagħna. Mela, għandi telespettatriċi tagħna li batulna messaġġ qaltilna jiena persuna li nixtieq inkun naf x'sapport toffru fejn jirrigwardja l-esklużjoni u din għattilhom it-telespettaturi mal-introduzzjoni tal-programm. Se nitkellmu propju anki dwar dan is-suġġett, l-esklużjoni. Di tixtieq tkun taf x'inhi eżattament esklużjoni, x'tipi ta' esklużjonijiet jeżistu u kif it-tali proċedura tgħin fil-proċess ta' rkupru ta' persuni li jibatu minn lob tal-azzard eċċessiv. Għandna ftit mistoqsijiet mhux ħażin hemmhekk. Sewwa, mela, ejja nibdew mill-punt li importantissimu li persuni li għandhom għal-qalbhom dan id-delizzju kemm xejn riskjuż jilagħbu b'responsabbiltà. Dejjem nirrepeti, b'responsabbiltà tfisser li fejn tidħol l-attività tal-lob tal-azzard, aħna nżommu kontroll kemm tal-ħin tagħna li aħna nqattaw waqt l-attività u kemm tal-flus li aħna nonfqu waqt il-ħin li aħna nqattaw f'din l-attività. Barra minn hekk iridu nżommu f'moħħna li l-attività tal-lob tal-azzard mhix attività li inti tilab biex iġġib dak kollu li tlift. Imma inti tilab b'responsabbiltà, tilab kontroll u tilab biex tieħu pjaċir. Sa dan it-tant iridu nżommu f'moħħna li jkun hemm persuni Angela li sfortunatament dan il-kontroll ma jżommuhx għal xi raġuni jew oħra u jiżolqu jispiċċaw fix-xibka tal-reperkussjonijiet tal-lob eċċessiv, tal-kompulsività, tal-patoloġija fejn persuna dejjem tilab aktar biex fl-aħħar mill-aħħar tgħix dik il-famuża rebħa, that big win kif ngħidu bl-Ingliż. Allura tajjeb li nitkellmu fuq servizzi ta' support għal dawk il-persuni li jiġu darhom mal-ħajt, b'mod finanzjarju, jiġu darhom mal-ħajt emozjonalment, jiġu darhom mal-ħajt soċjalment ukoll. Inti qed isemmi l-persuni, imma mhux biss għax għandek in-nies tal-madwar bħalma bagħtitilna din is-sinjura. Ekku. Allura, waħda mis-servizzi ta' support li l-Fondazzjoni Lob Responsabbli toffri hija dik tal-esklużjoni. X'jiġifieri esklużjoni? Esklużjoni hija proċedura, Angela, fejn persuni jikkuntattjawna, ikunu għaddejjin minn saram sfortunatament, jikkuntattjawna fuq il-linja ta' support nazzjonali tagħna 1777 u juru il-ħeġġa biex jeskludu lilhom infushom minn insemmu il-land-based gaming parlors, gambling parlors l-ewwel. Dawk il-lokalitajiet li huma mibnijin fuq l-art li huma l-casinos, ħwienet tal-lob u swalli tat-tombla kollha liċenzjati mal-Awtorità Maltija għall-lob. Allura, meta persuna teskludi lilha nnifisha għal perjodu ta' żmien, issa nidħol f'aktar dettall, matul dak il-perjodu ta' żmien kif tiġi l-persuna biex tidħol f'waħda minn daw il-lokalitajiet u kif tressa il-karta tal-identità tagħha ma tkunx tista' tidħol Angela. Is-sistema timmarka li l-persuna huwa self-barred jew inkella self-excluded. Hemmhekk aħna qegħdin inkopru l-lokalitajiet mibnijin fuq l-art imma llum il-ġurnata kulħadd jaf Angela li l-lob tal-azzard mhux biss ma jsirx biss f'kasino, f'ħanut tal-lob jew sala tat-tombla, imma jsir ukoll online u l-aċċessibilità għad-dinja virtwali, għad-dinja online hija faċli u tu aċċessibbli ħafna.
F'dan il-każ jista' jkun hemm esklużjoni? Mela, inti għandek żewġ tipi ta' esklużjoni. Għandek esklużjoni li aħna noffru li qegħdin nipprovdu b'kollaborazzjoni permezz ta' żewġ tista' tgħidilhom apps. Angela, għandek il-Gemben u għandek il-Bed Blocker. Hawnhekk permezz ta' dawn iż-żewġ apps il-persuna tkun tista' permezz tal-apparat teknoloġiku tagħha tiġi eskluża minn websites, għandek information sites u għandek gambling apps ukoll. Allura tajjeb li il-persuna jkollha din l-għażla. It-tieni għażla hi li persuna tista' teskludi li l-nifis għallum il-ġurnata jeżistu l-RG Tools, l-operaturi tal-lop tal-azzart liċenzjati mal-Awtorità Malti għall-Lopa u Malta huwa l-obbligu tagħhom Angela li jipprovdu dawk li aħna nsejħulhom RG Tools. Deposits limits, withdrawal limits, breaks, informazzjoni fuq responsabilità waqt il-lob tal-azzart. U waħda minn dawn l-għodot hija l-esklużjoni. Jiġifieri persuna li ikollha il-delizzju tagħha tħobb tatwaħ f'website partikolari, dik il-website hija l-obbligu tagħha li tipprovdi lil din il-persuna esklużjoni. Issa, x'inhu huma l-perjodi, Angela, tajjeb li nsemmuhom? Il-perjodi huma ta' 6 xhur, sena jew perjodu indefinit. Fejn jidħol il-perjodu indefinit, il-persuna kemm biex tapplika u kemm biex tirrevoka ġifieri toħroġ minn dik l-esklużjoni trid ċertifikat mediku mingħand speċjalista fil-qasam, psikjatra jew psikologu, fejn il-persuna tiġi mhux ittimbrata x'il-kelma hija kera, imma tiġi menzjonata bħala li qed bagħti mill-vizzju tal-lob tal-azzart, mid-diżordni mentali tal-lob tal-azzart eċċessiv. Li xtaqt nistaqsi taf x'inhi għax la darba qed issemmi anki professjonisti fil-qasam tas-saħħa. Naħseb la darba jkun hemm l-esklużjoni din hija terapija wkoll biex dak li jkun forsi jaqa' ftit u jerġa' jibda jirkupra propju anki s-sitwazzjoni li jkun daħal fiha. Ekku din il-proċedura kif qed tgħid ħafna inti Angela tgħin fil-proċess ta' rkupru tal-persuna kemm jista' jkun dejjem insostni jiena, jista' jkollok diversi, tkun eskluża minn diversi postijiet, kemm land-based u kemm online, imma tkun il-will tal-persuna li, number one, il-persuna tkun irrealizzat li għandha problema. U il-persuna tkun irrealizzat li għandha bżonn is-support. Allura, kif tilħaq dawk iż-żewġ passi u teskludi li l-nifisa, it's up to him or her li tkun willing biżżejjed li dik l-esklużjoni jiżżomm magħha. Allura hemm nħeġġeġ lil kull min qed jismani iħoss li għandu bżonn jeskludi lilu nnifsu biex jikkuntattjana Angela. Dejjem nirrepeti n-numru 1777 u jekk persuna xi raġuni jew oħra tippreferi forsi tikkuntattjana permezz taċ-chat, aħna wkoll għandna chat line fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt. Mela kif qed jgħid Kejn hemm modi differenti ta' kif wieħed jista' jagħmel kuntatt anki ma' l-awtorità, importanti ħafna, il għaliex kif dejjem ngħidu hawnhekk meta jkollna lil Kejn magħna, kemm importanti li persuna tirrealizza li għandha problema, il għaliex din il-telespettatriċi tagħna li bagħtet dan il-messaġġ qed tgħidilna tixtieq aktar għarfien biex issir l-esklużjoni. Aħna konna diġà tkellimna dwar l-esklużjoni fil-ġimgħati li għaddew, però hemm tipi ta' esklużjonijiet differenti kif qalilna Kejn u hemm proċeduri, jiġifieri dak li jkun jekk verament u jew inkella xi ħadd tal-qalba għandhom din is-sitwazzjoni importanti l-ewwel li jarfu li għandhom problema. Illa li sfortunatament ikollok min ikollu problema u ma jaċċettax il-fatt li għaddej minn sitwazzjoni. U daw tiltaqgħu magħhom naħseb Iva, xi ħaġa importanti li tajjeb li ngħid fl-aħħar ta' Novembru ħriġna minn dik il-ġimgħa Ewropea dedikata għall-lob tal-azzart sikur, Safer Gambling Week.
u ġi diskuss fost entitajiet varji fuq bażi Ewropea li għandu ikun hemm dik il-Unified Self-Exclusion. Xiġifieri, Angela, aħna jiena semmejt żewġ għażliet għandek persuna fejn tista' teskludi ma' operatur tal-lob partikolari imma tista' tmur tilab ma' operatur tal-lob ieħor. Allura hemmhekk il-Unified Self-Exclusion System għandu jkun hemm sistema ta' esklużjoni li tkopri l-operaturi tal-lob kollha. Hawnhekk jiena dejjem insostni li l-operaturi tal-lob kemm online u kemm land-based huma liċenzjati mal-Awtorità Maltija għall-lob. Sfortunatament jeżistu wkoll operaturi illegali. Persuna kif tkun taf jekk tkun qed tilab għax hawnhekk Kejn ma jgħidx mhux qed jgħidilna ma nilabux, nilabu b'responsabilità dejjem għalkemm jekk ma tilabx ikun aħjar, imma kif tkun taf jekk persuna tkun qed tilab she's gambling, tkun taf li qed tittanta xortija ma' minnu responsabbli allura f'dan il-każ jew ma' minnu reġistrat. Sewwa, mistoqsija tajba ħafna. Jekk persuna tiggambilja tilab lob tal-azzard online, illum il-ġurnata il-websites li joffru dawn il-lobijiet l-operaturi tal-lob nerġa' ngħid liċenzjati mal-Awtorità Maltija għall-lob ikollhom dak li aħna nsejħulu il-license number. Jiġifieri kif inti tidħol fil-website, importanti li taċċerta ruħek kif qed tgħid tajjeb ħafna inti Angela li l-website hija liċenzjata mal-Awtorità Maltija għall-lob. Għaliex? Għaliex dik is-saħħa tal-liċenzja tipprovdi ambjent sikur għall-ġukatur u hija aċċertazzjoni li l-operatur tal-lob jipprovdi dawk l-odot ta' responsabilità u jipprovdi l-ek ambjent nerġa' nirrepeti sikur fejn il-ġukatur ikun jista' jimraħ. Dik importanti ħafna kemm jista' jkun nevitaw il-black market, id-dinja legali għax hemmhekk l-ambjent mhux sikur żgur. Tiltaqgħu ma' sitwazzjonijiet fejn forsi anki dawn il-persuni li ikunu waqgħu anki għal dan il-vizzju jispiċċaw f'ċirku ieħor ta' black market? Iva, mhux black market biss, inti l-lob fuq l-idejn iġib il-problema tal-użura, dejjem nirrepetiha, użura hija pjaga soċjali kera mhux biss pajjiżna ma madwar id-dinja kollha, kemm jista' jkun nevitawha rati ta' interessi eċċessivi nitkellmu fuq 30% u kemm jista' jkun nevitaw dawn l-akwati. Mistoqsija partikolari li nirċievu fuq ir-reklamar xi kultant numerus, xi kultant eċċessiv biex iħeġġuna nilagħbu l-lob tal-azzard. Mhux faċli Angela tgħid li taqtaw kompletament għaliex inti meta taqta' reklamar inti tkun qed tiftaħ bieb għad-dinja illegali. Allura kif dejjem nirrepeti jrid ikun hemm mhux biss bilanċ interjuri fil-persuna fil-ġukatur, imma jrid ikun hemm bilanċ fuq bażi ta' stat, fuq bażi ta' awtorità regolatorja li kemm jista' jkun mhux biss tħeġġeġ li persuna tilab imma tħeġġeġ biex persuna tilab f'ambjent sikur. U meta nilabu importanti li nilabu blob responsabbli. Illa li mhux ibatim il-ġugatur dak li jkun qiegħed jilab biss imma tista' tbagħti il-familja kollha f'dan il-każ. Ekku, parir ċkejken li nista' nagħti issa ħaniġu fil-festi persuna toħlom li terba' dik il-famuża rebħa biex tajjex aħjar il-membri tal-familja tagħha u lilha nnifisha biss kemm jista' jkun ma nilagħbux taħt l-effett tal-alkoħol u wisq inqas taħt l-effett tad droga, Angela. Għax kif niġu biex nieħdu d-deċiżjonijiet tagħna nkunu mxekklin kemm mill-alkoħol u kemm id-droga. Allura kemm jista' jkun ikollna clear mind. Ħan ikonkludu hawnhekk, ħanħalli fidejk biex tgħaddi messaġġ anke t-telespettaturi tagħna għax din l-aħħar darba li se narak naħseb qabel il-festi. Ekku. L-unika messaġġ li nixtieq nagħti huwa dan biex ingawdu il-festi mal-familji tagħna, mal-maħbubin tagħna u f'kull attività li aħna nagħmlu nżommuhom f'moħħna. Angela, ma nżommux
li l-na nfusna biss imma nżommu f'moħħna lix kull reperkussjoni li kapaċi naqgħu fiha tista' taffettwa l-maħbubin tagħna wkoll. Nirringrazzjak King, grazzi lilek, ħafna Angela. anki ta' dan il-messaġġ li għaddejtilna u tal-li issib il-ħin li tiġi hawnhekk u l-ewwel taqsam l-arfin tiegħek magħna u mhux biss. Jekk hemm xi telespettaturi jixtuq jistaqsu xi ħaġa dejjem tistgħu tagħmlu kuntatt magħna batulna SMS u Kejn ikun pront biex ikun jista' jirrispondi anki għal dawn il-mistoqsijiet tagħkom. Nawguralek il-festi tajba Kejn. Lilek ukoll. Grazzi, grazzi. Qabel ma nikkonkludu il-programm jiena wedkom li ħanamlu kompetizzjoni.